ħnimxu għal naħa l-oħra fejn għandna sezzjoni ġdida. Għandna sezzjoni ta' Matteus Grassora di kif ħarġit li fil-ġem. Rajta Matteus, dak għax minix fit. Rajta timxi. Ej, sa ħarġet, ma nafx għalfej ċitat ruħa daqsek. Kif ħadit li l-hips? Kif int? Tajjeb ħafna. Kollox sew. Tidher sew ukoll? Jiena tajjeb, ja, tajjeb. X'nakun qed niċċajtaw nkunu sew żgur, ġifieri. Għal-għares ma niċċajtawx. Jew għal-għares ma niċċajtawx. X'tajd li sabiħ? Mela, x'ġabek law? X'ġabna law, prosit. Kemm qed narak baxxin li Ejjed baxx, u hekk qed ngħid. Ħanitla daqsxejn mhix problema. Ekta, Nifsek, prosit. Mela, Jean-Claude, bażikament. Sezzjoni ġdida li ħnibdew flimkien saħħa u nutrizzjoni. Tajjeb. U jiena nieħu pjaċir naqadhom għaliex bla dubju ta' xejn għandna in-naħa l-oħra għaddejjin bil-kċina. Imma ma rridux nifqu biss fuq x'nieklu. Dik hija normalment, anzi pjuttost tkun l-iktar ħaġa li ninsew. Jiġifieri, dak li jkun qisu normalment meta jkun irid jonqos, jgħidu iva sa nagħmlu nimxi ftit, nagħmel daqsxejn eżerċizzju, forsi ngħidil taħdejja mur magħha. Però xi jsir fil-kċina ikun fundamentali, għax jgħidu li jiena ma nafx ngħid le, għal dak in-naqra jkelli l-estejl ir-raġel. Jiena l-ewwel jew jiena eżatt, u bħalek ħafna nies. Jiġifieri aħna rridu naraw u nibdew minn hemm. Qabel ma naraw anke x'se niklu x'exercise ħanamlu, mill-mentalità. Għax hija l-mentalità kollox li rridu nbidlu. Illi ħatajna naslu jew le. Ġifieri, Ġifieri inti ħanifmek sew, inti kontra min jgħid isma' llum ħanibda d-dieta. Inti tikkontrija. Ekku, għax dieta fil-fatt kulħadd għandu. Ġifieri, dieta tajba, dieta ħażina kulħadd għandu dieta. Imma l-għażliet li nagħmlu ivarjaw minn dieta għall-oħra biex impoġġu hekk. Ġifieri, xi rridu nagħmlu ewwel qabel kollox? Naraw naqra s-psikoloġija kif ħatejna. Ġifieri, anke studji ċari u Jean-Claude illi atleti u nies sportivi illi forsi jaslu anke f'dola livelli, il-mentalità tagħhom tkun differenti ħafna anke lejn l-ikel minn nies oħrajn li naturalment forsi ma jagħmlux dak il-pass dejjem jixtiequ biex forsi jinbidlu xi ftit. Fil-fatt tisma' ħafna nies li jgħidulek u jien għalfejn din noqgħod attent ma nħammur għall-Olympics. Jew minn ewwel ġol kaxxa. Kulu tpaxxa. Kulu tpaxxa. Dan huma wiel li aħna ġejjin daw minn żmien. Ġifri l-mentalità tagħna hija isma' gawdi għax illum hawn u għadha ma nafx. Ħafna drabi nħarsu lejn short term lejn qed inħoss dak il-ħin. Laqqas ninduna anke minn 5 minuti wara forsi, ejja ngħidu għadritt. ċertu junk food, aħna nikluh, ħadna pjaċir bih daw kif ftit sekondi, anke mbagħad il-ħruq ta' stonku diġà ħajbda jurik li jisma' da mhux l-aħjar ikel illi stajt tagħtih il-ġismek. U sfortunatament naħseb illi l-maġġoranza tagħna maħniex kolti biżejjed fejn jidħol il-gastronomija. Aħna nirriċerkaw fuq kollox, nfittxu kollox. Imma x'jaqblinna nieklu anke l-istil ta' ħajja tagħna li għandha tkun l-iktar bażi din, dik ma nagħmluhiex. Kif tħossok jiena ħalli. Ma minn fejn irridu nibdew eżatt. Ġifieri min qed isegwina bħalissa. U tella naqra kili dan, sewa, u qed iħossu ikkuppat. Jew għandek min qed isegwik u qed jgħid isma' billi jiena għandi 20 kilo żejjed. Ġara b'daqshekk l-aqwa li kuntent. Ħallihom ħajamlu d-dieta dawk ikunu frustrati. Daw huma l-ammont ta' nies huma realtajiet li hemm barra, ċewe hemm ġew min qed jarana bħalissa. Ekku, u tantu suġġett kompless, Jean-Claude. Ġifieri dan issib min u atleta pereżempju u waqt l-event tiegħu taħat tal-qalb u miet. U mbagħad ħadd ieħor, pereżempju, imut overweight jekk mhux obeżi, ikun ipejjeb ikun jixrob u jmut xi mewta li m'għandax taqsam xejn mal-istil ta' ħajja li kien qed jgħix. Jiġifieri qatt m'hemm lajn dritt qatt ma tgħid isma' jekk tagħmel hekk ħajġrilek hekk. Ħankun qegħdin nitkellmu biss. Le ħanagħmlu proċess. Ħanaraw naqra m'għandix dubju. X'nistgħu nagħmlu aħna biex kemm jista' jkun dawn il-problemi innaqsuhom. Biex kemm jista' jkun aħna l-istat li qegħdin fih illum, pereżempju ngħid isma' jiena qed nħossni mdejqa, ħruq ta' stonku u ġiħlaw u ġuħlem. Dak il-ħwejjeġ ma jiġunix, eżatt, dejjem bin-nervi, naħtaf lin-nies, speċjalment meta nibda noqgħod attent għax niekol, nispiċċa aktar ikolli tentazzjonijiet u ma nistax norqod sew u daw tip ta' affarijiet. Naraw x'ħanamlu b'mod prattiku, kif qed tajt tajjeb inti, biex dawn il-problemi nersqu l-bogħod minnhom. U nkunu iktar viċin ta' dawk affarijiet li forsi nixtiequ bħal pereżempju ħafna nies issa jibdew risaq is-sajf. Irrid nilbes daqsxejn bla komma ta' mhux dejjem nitatta, jew nixtieq ingawdi naqra l-baħar, mhux spiċċajt anke tfal li bagħtu miegħi għax ma noħodhomx il-baħar imsieken għax jiena m'iniex komda kif nidher, mhux sew, jafu li mhux sew, però fl-istess ħin ma tniggizhomx biżżejjed il-ħaġa biex jinbidlu. U dik li tinkwetani jiena. Illi dak li jkun
qabel xej jisti. Wan, ħadd m'għandu għalfej jisti, kollha ħlejqit tal-aħna ġifieri Alla m'għamilx nies ħżiena, kull ħaġa li ħolqin Alla hija tajba. Issa, jekk inti qed tiġi konxja jew konxju illi isma' l-figura tiegħi mhux kif nixtieq. Mela, li għandek tagħmilha mhux taħbiha, imma taħdem għaliha. U terġa' apparti minn hekk Jean-Claude, ħafna nies ikunu qisu f'dik il-fażi illi law ma kuntenti biżejjed u laqqas huma imdejqin biżejjed biex jinbidlu, ikunu f'dak l-istat li x'imkien lejn nofs. Normalment nibqa' f'dak l-istat ta' qisu x'naqbad nuża l-kelma Maltija. Indifferenza, eżatt. Ta' apatija. Kif jien u hekk u li. Għax tkun xi ħaġa urġenti jara kemm tajba, skużani ħantelfek naqra. Jekk pereżempju t-tabib jgħidilhom isma' issa sibtlek hekk, mela ħajkollok taqta' hekk. Normalment, ngħidu l-maġġoranza dawk l-affarijiet jagħmluhom jekk ikun xi ħaġa serja. Insomma, dan min ma jerġax imur għand it-tabib għax dak li jkun qallu. Jista' jkun ukoll ikomplu naħarbu mill-problema. Dak li jkun qallu jipprova jevita t-tabib. Jew ma jogħġbux. Jiġifieri aħna rridu nkunu f'fażi illi qegħdin fejn qegħdin illum nistimulaw li nifsna biżejjed biex ngħidu għandi bżonn ninbidel. F'kull settur tal-ħajja ta' da jista' jkun li persuna tmur tajba fiżikament għax pereżempju joħsibluha. Mattius, wieħed irid ikun imdejjaq biex jibda jitrenja x'alla ħares kull min jitrenja xu mdejjaq. Normalment irid ikun hemm stimulu iktar milli dwejja li ġielek li jisma' għandek bżonn tagħmel xi ħaġa. U dan l-istimulu ma nġibuhx qabel ma ngħidu isma' jiena tidejjaqni hekk u hekk u rrid naffaċċja r-realtà. Għax irrid darbek il-bambin irid fix-xhur fil-ġimgħat li ġejjin. Nasal hekk u hekk. U mhux ġast ngħidu nkun aħjar, anke jekk nikdbuhom biex anke nibdew nitkellmu ftit issa. Iktar mod konkret ħanimxu. Eżatt. Irridu nikdbu l-affarijiet u narawhom qudiemna. Niġifieri altru ngħid pereżempju ħanġib eżempju banali. Naħseb li l-kont tal-bank mhux qiegħed tajjeb għax qed nassumi hekk. U altru printjajt statement illi qed jurini li jien għandi kollox zero. Hemmhekk tara quddiem. Differenza bejn tassumi u l-fatti. Ekku. Ġifieri dik waħda minnhom. Testa d-dem ukoll jista' jurik il-fatti minn dak li x'taħseb inti. Għax ikun hemm min jaħseb li jiena ħelti ta' ma nħoss xejn differenti, ma nħoss xejn ħażin. Imbagħad nagħmlu ara nsibu test tal-kolesterol oli, zokkor oli. Ġifieri nitilqu mill-punt illi ma nibqgħux nassumu imma nimxu fuq il-fatti. Nimxu fuq il-fatti. Kollox fil-ħajja, aħseb wara fuqna nfusna. Għaliex wieħed ikun qed idur fuq ħafna affarijiet oħrajn, imma meta niġu mbagħad tal-ħajja tagħna, għas-saħħa tagħna aħna nittraskuraw nara. U punt importanti li ħammissu wkoll Jean-Claude ikun da. Ħafna nies jiffukaw fuq in-nies ta' madwarhom. Mela jien għandi l-familja, għandi tfal, irid nieħu ħsiebhom, timmur naħdem, jinsew il-punt kardinali li dak kollu li qed tagħmel qed jiġi minn ġewwa, qed jiġi minn ġo fik. Mela jekk inti batuta, għajjiena, bin-nervi. Forsi nużaw il-kelma anka id-disprata sa ċertu punt. Ikollok minnu frustrat. Frustrazzjoni, prosi dik il-kelma, l-enerġija li anka inti ħatati, anka ta' madwarek ħajħossuha. Il-differenza kieku inti tkun iktar kalma, pozittiva, enerġetika. Ħajkonna spazju biex nitkellmu li għax nemmen li importanti ħafna fuq it-tip ta' xiri ta' ikel. Kemm importanti, speċjalment il-ninkwita. Meta nixtri, ovvjament kif jaf kulħadd dilettant sew tal-ikel, nibda ninnota. Jkun hemm min jistaqsini, ovvjament, inħossni fid-doveri li ngħidu xi ħaġa li nkun nafa. Imma ħafna jixtru, apparti li ma nistax nemmen li dak l-ikel kollu jittiekel. Ġifieri nemmen li jsir ħafna rimi. Imma ċertu preservattivi kemm ma nafux dwarhom. Laqqas biss naqrawhom ġieli. Ġieli sfortunatament nimxu ma xejdilna fuq il-label minn quddiem. Mela ir-riklam. Fuq ir-riklam, eżattament. Ġifieri jekk fil-verità ndawru dak l-istess pakkett u nitalmu naraw naqra l-ingredjenti, diġà ħajejdilna ħafna verament x'fih dak il-prodott. Irrelevanti minn x'ismu. Ġifieri ħanibdew naraw nqablu prodotti hawnhekk fuq. Affarijiet importanti ħafna, ġifieri. Mela ħanqablu l-prodotti. Jekk nitkellmu mbagħad fuq eżerċizzju. Jien niddejja nitkellem biss inkun irrid nuri, inkun irrid naraw. Eżattament. Ħajkonna eżempju ċar. Ħajkonna ftit filmati tajjeb ta' eżerċizzji anke bażiċi li nistgħu nagħmlu anke mid-dar. Għaliex għax ġisimna diġà nistgħu nagħmlu fejn nonfqu xejn. Għax xejn, eżattament, ġifieri b'ġisimna biss diġà nistgħu nagħmlu ċertu eżerċizzji. X'inhu l-vantaġġ minn naħa l-oħra li jkollok min qed jigwidak? Apparti l-istudji sabu l-aħjar tkun fi grupp meta tanka tagħmel l-eżerċizzji. Iktar motivazzjoni. Dik hija waħda. Meta aħna nkunu gwidati minn professjonist qed jgħidilna li ma eżerċizzji aħjar nagħmlu minn oħrajn u kif nagħmluhom. Apparti li forsi jekk jarak qed naqqas xi ftit ħajħeġġek biex inti tkompli għaddej forsi nikżek xi naqra oħra wkoll. Tajjeb naraw naqra żewġ naħat
Ġifieri ħan nifokaw literalment fuq is-saħħa fiżika u fuq in-nutrizzjoni. Issa meta nitkellmu fuq saħħa fiżika, min qed isegwini bħalissa u qed jgħid hija jiena saqajja telquni. Dajri tgħid kemm juġani, on tgħid kemm imbagħad ibih. Dis-sezzjoni ħa taħlili l-ħin jien ħanaqliblu. Ekku, jekk xejn l-eżerċizzju dawk se nagħmlu bihom. Tajjeb ħafna. L-eżerċizzju approvat kemm inaqqas dawk li jgħidulu aches and pains, mela uġieħ differenti f'partijiet ta' ġisimna, mhux bil-fors uġieħ ta' ksir tigdita dak l-estremitajiet, imma anke forsi aħna llum ħajjitna kus dejjem bil-qiegħda. ċertu uġieħ li jiġi madwar l-on, madwar l-ispalla, kemm nisimgħu bih. L-eżerċizzju approvat ta' kemm itaffi minn dak it-tip ta' uġieħ. Bħal dejjem dak li jkun morru nimxu sija jew niġru sija. U diki, il-ħin mhuwiex kollox, huwa x'tagħmel f'dak il-ħin partikolari. Jista' bniedem jgħid anke ħan nistudja 3 sigħat u f'dawk il-3 sigħat il-ħin kollu jċekkja l-mobile, jew jgħid ħan nagħmel sija sura ta' nies, tfejt kollox u hekk inti assorbejt iktar. L-istess l-eżerċizzju. Mela meta aħna ngħidu isma' jiena ħan nagħmel għal-mod tal-kelma nofsija intensiva, nofsija sew ħattini iktar benefiċċji minn xi satej u daqqa mort sat-toilet naħli l-ħin, mhux vera kelli bżonn, u daqqa mort nitkellem ma' dik u mal-oħra hemmhekk. Meta taqsar. Ma nistgħu ma' morhom kienu nagħmlu l-eżerċizzji d-dar ġifieri dak li ħadd tallimna hawnhekk. Bla dubju ta' xejn, jiġifieri. Jien nieħu ħsieb id-niċċa kbira li għandek nies li jevitaw joħorġu. Kemm hemm min jiddejjaq joħroġ. U anke min huwa muġuħ kif qed inti. U importanti ħafna illi anke jekk f'daw tip ta' persuni qed jiddejqu joħorġu, parti mill-problema normalment tkun għax ma jħossuhomx komdi kif iħossuhom u kif jidhru l-ewwel qabel kollox. Allura dan jista' jkun anke stimolu biex il-persuna li forsi għalissa qed titħarreġ waħedha, tajt ismgħu jiena ħammur issa forsi nitħarreġ ma' grupp ta' nisa bħali illi bħali għandhom bżonn jitilfu x-xaħam u ħaninduna waħdi illi kif għandi problemi jien hemm għandu problemi iktar minn tiegħi. Tajjeb. U ġili jkunu problemi serji wkoll, ġifieri dal-aspett. Nidħlu f'aktar dettalji nħares il-qudiem għal din is-sezzjoni l-ġdida, nisperaw li intom ukoll tinsabu ħerqana li ħankunu qegħdin niffokaw fuq suġġett illi fil-veru sens tal-kelma jolqotna fil-laħam il-ħaj. Importanti li ma nħalluhx mejjed dal-laħam imma inħadmuh u jżommu ħaj kemm jista' jkun li huwa ġisimna. Grazzi ħafna lilek Matteus tal-li ta' kemm tagħmel trasformazzjonijiet. Jien ma kontx konxju biżejjed ta' kemm inti effettiv fuq ħafna nies. U grazzi u nħares il-qudiem li nkomplu nippromovu dan l-istil ta' ħajja sana.